Wara li l-ġimgħa filgħodu dan l-istazzjon żvela li l-AFM reġgħet qed issegwi n-numru ta' immigranti irregolari fi triqithom lejn iż-żona sar ta' Malta u wara li l-Prim Ministru kkonferma din l-aħbar waqt intervista fuq l-istazzjon tal-Partit Laburista, fl-aħħar sigħat Net News ġie infurmat bil-preparamenti tal-Gvern Malti għal eventwalità ta' waslit numerużi ta' immigranti f'pajjiżna. Sorsi qrib il-Forzi Armati żvelaw li hemm madwar 400 ruħ abbord qatt ta' dgħajjes li bħalissa resqin fid-direzzjoni ta' Malta. Dan wara li fis-sigħat bikrin ta' nhar il-ġimgħa l-kbira iddaħħal grupp ieħor ta' immigranti fl-isla. Ma dawk id-dgħajjes kollha li rnexxinna nżommu kien hemm dgħajsa illi rnexxielha tidħol fiż-żona ta' salvataġġ tagħna. Din id-dgħajsa la darba qiegħda fl-erja tagħna diġà tidħol dgħajjes oħrajn il-pożizzjoni tagħna hija ma nistgħux niggarantixxu s-salvataġġ tagħhom. Net News jinsab infurmati li l-Gvern se jkun qed jalloka budget sabiex jinfetaħ sptar speċifikament biex jilqa' fih immigranti infettati bil-COVID-19 u hemm mifhum illi dan se jkun qed jiġi mħejji qrib bħal-far. Fuq din il-materja għaddejja koordinazzjoni bejn l-Awas u s-Salib l-Aħmar.